Il-wara nofsinhar tajjeb lilkom il-koll. Illum għandna konferma oħra li l-Partit Nazzjonalista lest li jwarrab l-interess nazzjonali sabiex jintoġob mal-Ewropej, jintoġob fih dan il-grupp politiku tiegħu, jintoġob ukoll fih dan il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea ma' numru ta' mexxejja u ta' pajjiżi oħra Ewropej li għandhom interessi totalment differenti mill-prijoritajiet tagħna bħala Maltin u Għawġin. U fl-aħħar mill-aħħar nemmen li din għandha tkun waħda mill-prijoritajiet ewlenin għall-elettorat Malti u Għawġi meta ikun qiegħed jagħmel l-għażla tiegħu fit-8 ta' Ġunju li ġej. Fil-Parlament Ewropew għandna bżonn rappreżentanti illi l-ewwel u qabel kollox jiddefendu l-interess nazzjonali, illi l-ewwel u qabel kollox jiddefendu dawk l-interessi li huma tant importanti għall-familji, għan-negozji, għall-industri Maltin u Għawġin. U hawnhekk illum ser nkun qegħdin nitkellmu fuq każ u fuq settur li huwa sensittiv ħafna, settur li gvernijiet differenti f'dan il-pajjiż suppost sal-lum suppost dejjem qablu illi nimxu fuq dan is-settur id fit flimkien pożizzjoni waħda u pożizzjoni komuni. U il-qbil li dejjem kellna mal-imsieħba soċjali, il-qbil li dejjem kellna mal-industri, man-negozji Maltin u Għawġin, kien dejjem dak li fejn tidħol il-tassazzjoni, il-kompetenza nazzjonali għandha dejjem tiġi protetta akkost ta' kollox. Nafu kemm dan huwa punt kruċjali għall kompetittività ta' pajjiżna, kemm huwa punt kruċjali fl-aħħar mill-aħħar sabiex inżommu u nattiraw aktar investiment barrani dirett f'sitwazzjoni li pajjiżna ukoll ibati minn aħna ngħidulu żvantaġġ naturali li huwa dak tal-insularità. U matul il-leġislatura li għaddiet anke jiena bħala Ewroparlamentari rajt tentattiv wieħed wara l-ieħor li kien ġej minn gruppi politiċi differenti, inkluż mhux ħanoqgħod niddejjaq ngħid anke mill-grupp politiku tiegħi, il-grupp tas-Soċjalisti, imma anke mill-grupp tal-Popolari, mill-grupp tal-Ħodor, mill-grupp tar-Renew, sabiex ikonna sitwazzjoni fejn ikonna armonizzazzjoni fejn tidħol it-tassazzjoni. Ġifieri, ikonna livell ta' tassazzjoni wieħed u komuni għall-istati membri kollha. Nafu li dan huwa punt li gvern wieħed wara l-ieħor fis-snin li għaddew imma b'mod speċjali anke gvern Laburista fuq livell ta' Kunsill imma anke aħna bħala Ewroparlamentari fuq livell ta' Parlament Ewropew hija xi ħaġa li dejjem iġġilidna kontrija b'saħħitna kollha. U jiena skantajt bil-kbir meta rajt bidla fil-pożizzjoni min-naħa tal-Partit Nazzjonalista fuq suġġett daqstant sensittiv, daqstant importanti. U hawnhekk qiegħed nagħmel referenza għal dibattitu li kien hemm fuq l-istazzjon tal-Knisja fejn il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li Buġejja Bartolo qal bl-aktar mod ċar u mhijiex sitwazzjoni din ta' misinterpretazzjoni illi dan meta ġie mistoqsi fuq il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista fejn tidħol l-armonizzazzjoni tat-tassazzjoni huwa qal bl-aktar mod ċar illi l-Partit Nazzjonalista la huwa kontra u lanqas huwa favur. Qal ukoll li l-Partit Nazzjonalista għadu jistudja il-pożizzjoni tiegħu. Issa jiena naf li l-Partit Nazzjonalista jdum ħafna jistudja l-pożizzjonijiet tiegħu u ħafna drabi jibqa' jistudja u qatt ma joħroġ pożizzjoni. Imma fuq kwistjoni daqstant sensittiva bħal din illi jkollok persuna illi huwa ċentrali fil-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista, persuna li huwa kandidat li qed jaspira li jirrappreżenta lil Maltin u l-Għawġin, lin-negozji Maltin u Għawġin, lill-industrijalisti Maltin u Għawġin, liċ-ċittadini Maltin u Għawġin, illi qed jgħidilna bl-aktar mod ċar illi l-Partit Nazzjonalista m'għandux pożizzjoni u la huwa kontra u laqqas huwa favur u saħansitra qalilna li għaddejjin diskussjonijiet ma' numru ta' ekonomisti rigward il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq il-kwistjoni tal-armonizzazzjoni tat-tassazzjoni, hemmhekk joħroġ bl-aktar mod ċar li l-Partit Nazzjonalista abbanduna il-pożizzjoni oriġinali tiegħu rigward il-protezzjoni tal-kompetenza fejn tidħol it-tassazzjoni. U għal darb'oħra, allura dan huwa punt ċar illi qed joħroġ fejn il-Partit Nazzjonalista sabiex jintoġob barra minn xtutna, jintoġob ma' stati membri oħrajn illi għalihom
U għan numru ta' stati membri Ewropej din hija priorità li jkollna armonizzazzjoni fejn tidħol it-tassazzjoni, jidher li l-Partit Nazzjonalista ċeda għal din il-pressjoni u fl-aħħar mill-aħħar hija turija ċara oħra li l-Partit Nazzjonalista lest illi jwarrab l-interessi ta' ċittadini Maltin u Għawċin, l-aqwa interess ta' ċittadini Maltin u Għawċin illi f'dan is-settur nibqgħu kompetittivi u lest illi jiddistabilizza is-settur finanzjarju f'pajjiżna bil-kambjament tal-pożizzjoni tiegħu. Kif diġà għedt, min-naħa tiegħi mhix qed niġi hawnhekk u noqgħod nitkellem biss, imma din hija l-esperjenza u esperjenza dokumentata matul dawn l-aħħar 5 snin illi fejn tidħol tassazzjoni b'mod konsistenti, b'mod kontinwu, kemm jiena u kif ukoll id-delegazzjoni Laburista dejjem ivvutajna kontra illi jkollna armonizzazzjoni fejn tidħol it-tassazzjoni. Għaliex għalina kif għedna wkoll il-bieraħ fit-tnedija tal-manifest elettorali għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-Partit Laburista fejn tidħol u fejn jidħlu l-interessi taċ-ċittadini Maltin u Għawċin aħna nagħtuhom dejjem priorità u l-priorità tagħna mhijiex l-interess tal-grupp politiku li nappartjenu, mhuwiex l-interess tal-maġġoranza fil-Parlament Ewropew, però l-interess tagħna jibqa' dak li niddefendu l-interessi taċ-ċittadini Maltin u Għawċin, l-interessi ta' pajjiżna. Dinja konferma oħra illi l-interess personali u l-interess politiku għal Partit Nazzjonalista jiġi qabel l-interess nazzjonali. Hija konferma illi għal Partit Nazzjonalista u l-esponenti tiegħu il-poter u mhux il-pajjiż jiġi l-ewwel u qabel kollox, u fil-fatt din mhux l-ewwel darba illi il-Partit Nazzjonalista permezz tar-rappreżentanti tiegħu fil-Parlament Ewropew ħadem kontra dak li joffri l-interess nazzjonali tagħna. Fil-fatt, fl-2019 kien hemm voti wkoll dwar il-politika fiskali tal-Unjoni Ewropea u hemmhekk kellek lil Roberta Mezzola illi imbuttat emendi, ħadmet favur u votat favur emendi li jmorru kontra l-interess ta' Malta, l-interess li wara kollox ħadmu għalih iż-żewġ gvernijiet matul is-snin. Malta fl-aħħar 20 sena kemm fil-Parlament Ewropew fuq il-politika fiskali konna konsistenti. Iż-żewġ naħat, però issa għandna sitwazzjoni fejn f'dadija għal-poter, fejn meta għandna sitwazzjoni li għal-poter jagħmlu kollox, jikkompromettu ma' kollox, jikkompromettu ma' s-sigurtà ta' pajjiżna u hemmhekk ukoll marru kontra politika konsistenti li fuqha konna pon wieħed fil-passat, issa anki fuq il-politika fiskali. Il-politika fiskali illi ma tiddiskriminax bejn laburist u nazzjonalist, ma tiddiskriminax bejn xi ħadd li joqgħod fit-Tramuntana u xi ħadd li joqgħod fin-nofsinhar ta' Malta. Il-politika fiskali taffettwa lil pajjiż kollu kemm hu lil Malta u lil għawdex tagħna. Il-politika fiskali illi għalina kienet kruċjali biex lejn pajjiżna attirajna investiment bla preċedent fl-aħħar snin, investiment illi wassal għal tkabbir ekonomiku li ma tkabbir qed jikkontribwixxi għal ħolqien tal-ġid u tqassim tal-ġid u żidiet fil-pensjonijiet, fil-children's allowance, fil-benefiċċji u l-investiment fis-soċjetà tagħna. Hija tassew ħasra illi pajjiż daqstant xkejken bi sfidi illi huma partikolari għal pajjiżna, pajjiż gżira fil-nofsinhar tal-Ewropa, fil-frontiera tal-Unjoni Ewropea. Li fuq kwistjoni bħal din ma nkunux pon wieħed u jekk xejn hija konferma tal-importanza illi fit-8 ta' Ġunju li ġej nażlu kandidati noħorġu nivvotaw u nażlu kandidati li l-immitwemmin politiku, però kandidati illi jkunu fejn ikunu u jkunu ma' min ikunu dejjem se jġibu l-interess nazzjonali, l-interess tal-poplu Malti Għawċi l-ewwel u qabel kollox u żgur illi l-interess ta' Malta għalihom ikun jerbaħ qabel l-interess personali tagħhom.